Good luck, nawguralkom. Good luck TLB. Nawguralkom. Grazie ħafna. Grazzi ħafna ta' din merħba sabiħa li qegħdin tagħtu fil-lokalitajiet li qegħdin inżuru minn lokalità għall-oħra llum ġewwa l-lokalità tas-Siġġiewi. Illum hija ġurnata oħra sinifikanti fil-kampanja s-saħħa lil Maltin fejn ser inkunu qegħdin inniedu il-prinċipji li se jkun imsejjes fuqhom il-manifest elettorali għall-Parlament Ewropew. Dwar dan ser inkunu qegħdin nisimgħu minn fost in-nies għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-attivitajiet ta' kull ħamis qegħdin hemmhekk biex nisimgħu minn setturi varji. Il-ġimgħa l-oħra konna qegħdin ġewwa Santa Venera, smajna dwar l-iskema stabilità, ex-start snar, studenti, diversi suġġetti u diversi setturi. Qabel xejn qabel jibda il-Prim Ministru se nkun qiegħed nintroduċi lil kandidati li ser ikunu qegħdin jikkontestaw fuq il-lokalità tas-Siġġiewi. Farrugia Adrian, Farrugia Christopher, Farrugia Beppe, Grek Dominic, Haber Rodjen u Paċ Albert. Nawgurawlhom kull suċċess din il-kampanja kif nawguraw lil kandidati kollha li qegħdin jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Prim Ministru, immedjatament se ndur fuqek, ġurnata sinifikanti, ġurnata importanti, tnedija tal-manifest elettorali għall-Parlament Ewropew b'għaxar prinċipji. Se nkun qed inħalli fidejk għall-introduzzjoni ta' din l-attività, imbagħad se ndur fuq diversi nies li flimkien magħhom se nisimgħu dwar l-opportunitajiet, l-isfidi, realtajiet li qegħdin jaffaċċjaw tul ħajjithom f'din il-kampanja elettorali. Prim Ministru, fidejk. Grazzi Wayne, grazzi Siġġiewi l-ewwel net, grazzi lilkom il-koll li qegħdin hawnhekk. Dal-partit jiġi għandkom bil-proposti. U anke l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, bħal manna għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali għandna manifest illi kif qal Wayne huwa bbażat fuq 10 prioritajiet, 10 prinċipji. Ta' kif aħna nemmnu illi l-Ewropa għandha tifforma l-istrateġija tagħha għal 5 snin li ġejjin. X'inhuma l-prijoritajiet tal-pajjiżna fuq kollox fih dan l-Unjoni Ewropea. X'inhuma dak l-aktar prijoritajiet illi pajjiżna wieħed mis-27 stat tal-Unjoni Ewropea irid jimbotta l quddiem anke meħud kont ir-realtajiet partikolari ta' pajjiżna. Però biex tkun tista' titħadded dwar il-prinċipji, dwar il-prijoritajiet, irid ikollok nemmen prinċipju li jkun il-kappa ta' kollox, dak ta' Malta l-ewwel u qabel kollox. Għaliex dan? Da jmur lilin minn slogan politiku, dan huwa verament prinċipju ta' twemmin. Għaliex jekk inti il-priorità tiegħek tkun l-avvanz tal-karriera personali, jew xkariga sa taħtaf fi Brussell, jew xkariga oħra se jirnexxilek iġġib għalik innifsek sen oħra jew sentejn oħra, qatt ma jistgħu ikunu l-ewwel il-prijoritajiet ta' pajjiżek għalik, għaliex biex tasal ikollok tagħmel kompromessi ma' dak li huwa ta' verament ġid tal-pajjiżek, u għalhekk aħna din ċari. Għalina l-ewwel huma l-interessi tal-Awċin u tal-Maltin kollha. U dal-prinċipju inħadnuh kull fejn nitkellmu, jekk hux qed nitkellem fil-Kunsill Ewropew ma' sħabi l-mexxejja, jekk inkunu qed nitkellmu fih dan il-Kunsill tal-Ministri, jekk inkunu qegħdin nitħattu fih dan il-Kunsill tal-Ewropa. U ngħid jiena tlaqt b'dal-prinċipju mhux issa, f'Ġunju, f'Lulju tal-2020, meta dakinhar kellna diskussjonijiet mill-aktar intensivi dwar kif kien se jkun iffurmat il-budget ta' kull pajjiż għal dak li huma fondi Ewropej. Ġifieri dak il-budget li kellu joħodna
mis-snin 2021 sa snin 2027 u dakinhar kellna l-Partit Nazzjonalista li kien qalilna qasim qar se jirnexxielkom iġġibu daqskemm konna ġibna aħna fl-2013. Hekk kienu qalulna l-Partit Nazzjonalista. U forsi in-numri dakinhar is-suċċess ta' pajjiżna kien vera jaħdem kontrina, għax tant kellna tkabbir ekonomiku illi iċ-ċansijiet li jirnexxilna nġibu fondi daqs dak il-pajjiżi li ma kellhomx dak is-suċċess ekonomiku vera. Għaliex ir-realtà turik illi inqas ma jkun it-tkabbir ekonomiku tiegħek, iktar iċ-ċansijiet li ġib fondi Ewropej. Hekk jaħdem il-prinċipju, però minkejja dak għaliex morna preparati, morna iffukati fuq kif se nagħmlu l-aqwa negozjati biex inġibu l-aqwa budget ta' fondi Ewropej għal pajjiżna possibbli rnexxielna inġibu iżjed mid-doppju ta' dak li kienu rnexxielhom jinnegozjaw ta' qabilna. 2.1 biljun euro fondi Ewropej x'nistgħu ninvestu fi proġetti mediċi, fl-infrastruttura ta' dan il-pajjiż, fi proġetti ambjentali, fi proġetti tas-saħħa, fi proġetti ta' fejda b'mod ġenerali għal dan il-pajjiż. Imma mbagħad ħalli ma nsejħi l-ġlieda argument b'saħħtu illi konsistentement nagħmlu fil-for Ewropej, li nagħmlu jien fil-Kunsill Ewropew, li għamlu sħab il-Ministri. Huwa dak illi pajjiżna għandu realtajiet partikolari. X'jiġifieri? Minħabba l-qagħda ġeografika ta' pajjiżna li aħna l-iżgħar stat membru, gżira li għandha ir-realtà tal-insularità għaliex hija maqtuwa mill-bqija tal-Ewropa. Mill-fatt li qegħdin fil-pożizzjoni ġeografika li qegħdin fiha fil-Mediterran, fil-periferija tal-Ewropa. Għandna realtajiet illi jekk ma nkunux sodi fil-fora kollha Ewropej, kemm fil-Parlament Ewropew, kif ukoll fil-kunsilli rispettivi, allura realtajiet ta' pajjiżna ma jiġux rispettati. X'qed ngħid dan? Dan huwa l-argument illi ta' spiss inqajjem ġewwa Brussell fil-qasam tal-enerġija biex nagħti eżempju. Kemm hemm kurrenti hemmhekk biex is-sussidji li qegħdin nagħtu fil-qasam tal-enerġija jitneħħew. U jekk ma jkollniex Ewroparlamentari b'saħħithom li għalihom verament l-interessi ta' pajjiżna l-ewwel, allura dik il-ġlieda ma nkunux nistgħu nagħmluha bis-saħħa, però l-ġlieda ta' stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija tibqa' kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna. Kienet miżura ewlenija ta' dan il-gvern li biha tajna stabbiltà. Tajna stabbiltà lin-negozji, tajna stabbiltà lilkom il-familji, tajna stabbiltà lill-pensjonanti, tajna stabbiltà l kull min jgħix f'dan il-pajjiż. U għaliex irridu nkomplu nfehmu li l-istabbiltà fl-enerġija hija waħda kruċjali għal dan il-pajjiż. Illi forsi tal pajjiżna aktar minn kull pajjiż ieħor. Għaliex dal-pajjiż għandu sfidi li pajjiżi oħrajn m'għandhomx. Jekk niġu fil-qasam tal-enerġija nnifsu, min se jmur fil-Parlament Ewropew u jispjega li aħna l-uniku stat fl-Unjoni Ewropea li m'għandniex konnessjoni diretta tal-gas naturali ma' pajjiżna. Forsi wkoll għax kellna minn għamlilna l-ħsara meta konna din nimbuttaw biex ikollna dak il-proġett ta' pipe tal-gas li għamel interkonnessjoni ma' pajjiżna, ma dik hija r-realtà. Jekk ħadd ma jmugru jispjega ġewwa Brussell li r-realtà f'pajjiżna biex inġibu l-gas naturali dan irid jasal bastiment bi spiża aktar tal-loġistika, dawn huma il-ġlidiet li l-Ewroparlamentari tagħna li intom se tisilfuhom il-fiduċja tagħkom iridu jmorru u jiġġieldu għal pajjiżna, ir-realtà tal-loġistika. Jiena nsaqsi lil sħabi meta nkun madwar il-mejda tal-Kunsill Ewropew. Ngħidilhom immintom, jekk produttur f'pajjiżkom irid jesporta l barra, x'tagħmlu? U jgħidulek jiġi trakk tal-merkanzija, jabbu u jmuru jesporta lejn ma' pajjiż irid għax huma maqdin ma' mainland Europe. F'pajjiżna dik ma tistax issir, f'pajjiżna xi ħadd li jrid jesporta jrid juża jew l-ajru, jew il-bastimenti. Mela l-ispiża tal-loġistika hemmhekk teletlek il fuq. U għalhekk li dar realtajiet ta' pajjiżna irrid ikollok nies Ewroparlamentari illi verament jagħtuhom priorità biex dak li huwa meħtieġ biex nikkontrobilanċjaw ċerta żvantaġġi ġeografiċi illi għandu pajjiżna nibqgħu nagħmluhom u nimbuttawhom
il-qoddim. Umbagħad ukoll, u forsi nista' nagħlaq fuq dan l-aħħar punt, fejn ħadd ieħor meta niġu għall-fondi Ewropej. Fil-waqt li aħna fl-2020 għamilna 5 tiem u 5 tiljieli sħaħ. Bqajna sakemm ġibna l-aħħar miljun li kien jixraqlu lil pajjiżna ninnegozjaw. Ħadd ieħor tafu x'qed jagħmel fejn jidħlu il-fondi Ewropej. Attakk wara attakk wara attakk biex il-fondi Ewropej ta' pajjiżna jipparalizzawhom. U wara taħsbu dan li għax għandhom xi interess tal-Ewropa għal qalbhom. Għandhom interess wieħed biss li jipparalizzaw it-tkattir ekonomiku ta' dan il-pajjiż. U dik hija xi ħaġa li l-Ewroparlamentari tagħna wkoll irridu jirreżistuha bis-saħħa. Tafu intom kemm hemm min kiteb u jallegaw abbuż ta' fondi Ewropej purament biex jagħmlu ħsara għal pajjiżna. Ara taraw x'intom. Ewroparlamentari ta' pajjiżi oħrajn jagħmlu kif jagħmel David Casa fil-konfront ta' pajjiżu. Araw jekk taraw x'Ewroparlamentari li jaħdmu strateġikament biex jagħmlu ħsara lil pajjiżhom. Però ħbib tiegħi biex tmexxi lil pajjiżek trid tkun tħobbu. U għalhekk l-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija waħda daqstant ċara, vot lill-Ewroparlamentari kollha fuq il-lista tal-kandidati tal-Partit Laburista sabiex verament impoġġu l-interessi ta' pajjiżna l-ewwel dejjem u qabel kollox. Grazie Prim Ministru tal-intervent introduttorju tiegħek għal min forsi jħossu distakkat jew inkella jgħidlek l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mhux importanti, naħseb tajtna stampa ċara ħafna b'mod tanġibli b'mod konkret il-prinċipji tal-manifest elettorali li qed ingħid il-Partit Laburista llum u fl-aħħar mill-aħħar għaliex l-importanza tal-vot fit-8 ta' Ġunju. Kif spjegajt fil-bidu ta' din l-attività ser inkunu qegħdin nisimgħu minn għandkom in-nies preżenti hawnhekk illum dwar diversi suġġetti u l-prinċipji attwalment se jwassluna biex il-Prim Ministru mbagħad ikompli jispjega fid-dettall dak li ġie mniedillum fil-manifest elettorali. Ħankun qed indur fuq Daniel Attard, preżentament huwa s-sindku tal-lokalità tal-Asri u ħajkandida ruħu mill-ġdid għal din il-lokalità. Daniel, nħalli fidejk blu l-intervent u l-Prim Ministru mbagħad isegwi warajk. Prim Ministru, naħseb fisem kulħadd nixtieq nirringrazzjak. U nirringrazzjak għal żewġ affarijiet. Illi bħala Prim Ministru mhux biss indirizzajt il-problemi u d-diffikultajiet fuq livell individwali, però anke bħalma anke spjegajt tajjeb inti id-diffikultajiet internazzjonali jaffaċċja l-pajjiż. U wieħed ikun inkwetat meta dawn id-diffikultajiet xi kultant jiġu minn ambjent li ma tistenniex, bħalma spjegajt tajjeb inti. Ma rridux immorru ħafna l-bot, il-pajjiż kien għadda minn żmien diffiċli konna fuq l-lista griża, il-gvern immexxi minnek għamel riformi kbar, mexxa il-dal-pajjiż f'direzzjoni tajba, ħariġna minn maltemp qawwi, u llum ninsabu f'pożizzjoni fejn il-pajjiż tagħna u wieħed mill-aqwa fl-Ewropa. Grazzi Prim Ministru, jiena lin-nisa barra ngħidilhom il-vot tagħkom. Huwa grazzi lill-Prim Ministru, grazzi lil dak-gvern talli kien vera fuq quddiem fil-ġdida tiegħu biex jiddefendi d-drittijiet ta' pajjiżna u d-drittijiet tagħna bħala Maltin. Grazzi, grazzi Prim Ministru. Jekk tgħidu l-imbagħad għażel prinċipju illi toż u li verament għandek għal qalbek nażel dak tal-paċi. U forsi llum aktar minn qatt qabel l-importanza li nisħu fuq dan il-prinċipju u li nwasluh komplet tikber. Immejdu li intom jista' jkun aħna nibqgħu siekta meta din naraw illum ħanamel paragun ma' daqs tal-popolazzjoni tas-Siġiwi. 4 darbiet daqs il-popolazzjoni tas-Siġiwi li llum tilfet ħajjita fil-Palestina. Araw il-kobor tal-atroċitajiet, il-kobor
tal-imwiet qed nitkellmu dwar Palestinjani waħedhom. Barra l-persuni mill-Iżrael li tilfu ħajjithom. Ħafna minnhom tafu li huma tfal, ħafna minnhom tafu li huma nisa innoċenti, ommijiet, anzjani, kollha kemm huma iżda huma innoċenti għaliex sfaw vittmi ta' gwerra, konflitt illi għalih ma jaħtux. Dat diskors ma jgħiduhx biss il-Palestinjani, dat diskors jgħiduh il-familjari tal-ostaġġi Iżraeliti li nqabdu fis-7 Ottubru. Ftit ili kellu l-opportunità illi niltaqa' magħhom u qalu li aħna tafu x'irrid. Paċi. Paċi rridu aħna, irridu li dal-konflitt imdemmi jieqaf darba l dejjem. U kif nistgħu aħna naċċettaw li jkollna sitwazzjoni illi jkun hemm min il-prinċipju tan-newtralità attiva ta' pajjiżna jipprova jippreġudikah. Kif jista' jkollna aħna min meta fis-7 Ottubru kien hemm l-attakki inġusti illi ġraw ikollok min jieħu pożizzjoni perikoluża imur l-Iżrael. Juri illi qed jagħti appoġġ lil naħa u mhux lill-oħra, jiżbilanċja ruħu. U dak il-pożizzjoni li ttieħdet dakinhar kienet katalista għal aktar retaljazzjonijiet, għal ħafna għexieren eluf ta' persuni illi tilfu ħajjithom inġustament. U għalhekk illi meta aħna ngħidu li hemm min għandu jdejh li huma mċabsa bid-demm, dan huma fatti illi ġraw bl-iswed fuq l-abjad, ikun inutli mbagħad illi tipprova traġġa lura dak illi jkun sar. Għaliex ġala darba ħajja intilfet darba l-dejjem. Ġala darba infetħu l-bibien għal-ritaljazzjonijiet u aktar ritaljazzjonijiet. Allura hemmhekk l-affarijiet laħqu saru issa. U għaliex aħna nipparteċipaw jew nappartjenu għal dak il-pajjiżi li jħadnu l-prinċipji ta' newtralità attiva. Xi tfisser newtralità attiva? Jfisser li tal-għajna jkun tkun indifferenti għad batijiet ta' ħaddieħor? Assolutament le. Anzi, tfisser li attivament tippromuovi il-prinċipju tal-paċi, il-prinċipju tad-diplomazija, illi l-gwerer u l-konflitti ma twaqqafhomx billi timbotta aktar investiment fl-industrija tal-armi, billi tinvesti aktar fit-tankijiet tal-gwerra, billi timbotta raġunar illi ejja nżidu l-persentaġġ tal-GDP tal-pajjiżi u jmur dan fl-industrija tad-difiża, tafu min jagħmilha dik? Min għandu dipendenza fuq l-industrija tal-armi? Mill-ekonomija tiegħu hija dipendenti fuq l-industrija tal-armi. U min għandu interess finanzjarju fuq l-industrija tal-armi, aħna maħniex wieħed minn dak il-pajjiżi, aħna dak il-pajjiż illi anke jekk nibqgħu waħedna fl-Ewropa u ġieli nkunu waħedna fuq din il-pożizzjoni se nibqgħu nimbuttaw il-qudiem il-prinċipju tal-paċi. U dak huwa dak li jiddistingwina għaliex din hija prinċipju li mhux biss nemmnu fih imma li ħaddannieh f'dawn l-20 ta' snin. Kellna min f'dal-pajjiż stess. Sa ftit snin ilu biss li qalilna s-newtralità antikwata. U ejja nibdew nirrevedu dak li tgħid il-Kostituzzjoni tagħna. Ma tarax. Dak argument perikolus li dejjem irreżistejnieh aħna bħala partit, inċedu dak il-prinċipju li dan il-pajjiż ta' nżammu b'saħħtu tul is-snin. U f'dal-kuntest illum, anzi f'dal-kuntest tal-lum, iktar irridu nisħu fuqu, iktar. U dan jott ukoll fil-kuntest ta' karigi prestiġjużi li kellu pajjiżna f'dal-aħħar xhur. Fil-United Nations Security Council, fl-OSCE. U igwadanjajna r-rispett ta' tant pajjiżi għax dik il-pożizzjoni ħaddannija b'saħħa. Għaliex aħna konna katalisti wkoll biex f'pajjiżna ilqajna laqat, ospitajna laqat tant importanti ta' mexxejja, ta' funzjonarji, anka fejn tidħol il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Għax ħaddanna dan il-prinċipju tan-newtralità raw f'pajjiżna pajjiż illi jista' jkun katalista għall paċi. U dan huwa l-prinċipju li rridu nibqgħu nimbuttaw il-qudiem, però ħbib tiegħi, il-politika internazzjonali mhijiex okkażjoni tar-ritratti, il-politika internazzjonali hija prinċipji. Prinċipji.
Walek illi aħna f'dal-manifest it-tħaddin tal-paċi huwa wieħed ta' priorità assoluta. U għalhekk bibtijaj, ejja ħalli minkejja d-daqżar tagħna nibqgħu inkunu vuċi b'saħħitha favur il-paċi, vuċi b'saħħitha kontra l-armamenti, vuċi b'saħħitha favur id-diplomazija, vuċi b'saħħitha illi huma biss id-diskussjonijiet madwar il-mejda tan-negozjati illi jistgħu waslu għat-tmiem tal-gwerer illi hawn madwarna. Bosta mill-interventi li ser ikunu qegħdin nisimgħu ser ikunu qegħdin jibnu fuq dak li jkun għadu kemm tkellem dwaru l-Prim Ministru fejn qed nagħtu spjegazzjoni ċara tal-manifest elettorali u l-kellim li jmiss jekk hemm xi ħadd li l-kol kemm aħna naħseb nistgħu nitgħallmu xi ħaġa mill-attiviżmu għall paċi Omar Rababaħ li jiena ili nafu żmien minn żmien l-Università u naf kemm għandu għal qalbu l-attiviżmu, l-ugwaljanza, l-ġustizzja soċjali. Omar, ħanħalli fidejk sabiex tkompli bl-intervent tiegħek. Inselmilkom, grazzi ħafna tal-istedina. Bħala ħaddim soċjali li kuljum fix-xogħol tiegħi fl-edukazzjoni naħdem mal-komunità internazzjonali f'Malta, ma stajtx bl-ebda mod nirrifjuta okkażjoni sabiex niġi hawn u nwassal il-messaġġ tal-paċi. Però biex nitkellmu fuq il-paċi, irridu nifhmu x'inhu li mhuwiex paċi, il-gwerra. Jiena bħalma ħafna jafu, jiena Malti, il-mama tiegħi Maltija, il-papa tiegħi ċittadin Malti, però hu ta' oriġini Sirjana. Fl-2010 ċemplu lin-nanniet mis-Sirja u qalu lihom ilek ma tiġi tarana. Batt il-karozza mort l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, kien hemm il-flight diretta minn Malta għal Damasku 3 sigħat. Tajt il-biljetti, l-għada jew jumej wara għax ilu ħafna. Batt ajruplan 3 sigħat u siegħa wara kont madwar il-mejda qed nagħmel kafe man-nannit tiegħi. Il-lira Sirjana kienet ma' kull dollaru ittik 45 lira Sirjana. Il-ħajja kienet ħajja normali u l-viża kienet awtomatika, inti tmur l-airport tihom il-passaport u jgħidulek merħba. Xahar ilu kont is-Sirja. Biex mort kelli l-ewwel nies nibgħat il-passaport tiegħi hemmhekk sabiex isiru checks ta' sigurtà u titħallas għalihom. U mbagħad minn Malta batt ajruplan għat-Turkija. Mit-Turkija batt ajruplan għal-Libanu. Mill-Libanu soqsija sal-frontieri tas-Sirja. Interrogazzjoni. Viża ħafna mistoqsijiet titħallas. U mbagħad soqsija sabiex nasal għand in-nanniet. F'dik is-sija titwaqqaf minn tal-inqas 6 darbiet f'checkpoints, kollha soldati armati, kulħadd tifittixlek. Naturalment, il-lira Sirjana ma' kull dollaru flok 45 sibta 13,000. Petrol, mhux tmur mill-pompa u tixtri, petrol itik nofs tank kull 3 ġimgħat il-gvern minħabba sanzjonijiet internazzjonali. Id-dawl mhux kif qed nitkellmu f'Malta da jekk għandni sussidji jew le, jiġi 4-5 sigħat kuljum. Bin imġarraf, in-nanni tiegħi tilfu 3 djar. Iż-żgħażagħ bil-lieva titmur bil-fors. Soldat meta talaq 18. Sakemm kont hemm sar l-attakk tal-Iran fuq l-Iżrael. Ġifieri kont rieqed u l-Iran għaddejja bil-missili minn fuqna. Dakinhar ukoll l-Iżrael attakkat il-Damasku u rajna l-missili. Meta tarhom fi sħab, tarhom ishom mortali, bħal tal-festa, ma fil-verità daw kunu missili qerrieda. Ovvjament għalfejn ngħid kollu, għaliex id-differenza bejn l-2010 u l-2024 hija kelma waħda, il-gwerra. Tkellim dan kollu biex nifhmu kemm il-gwerra tagħmel ħsara, kif tibdel pajjiż minn ta' taqt fuq. Il-gwerra mhux biss l-armi, il-gwerra toqtol in-nies. Teqret l-infrastruttura u tkisser l-ekonomija. U għalhekk jagħtaw biex nitkellem kontra l-gwerra u dak li ġib magħha. Nafu pereżempju li l-Ġermanja tiddiskuti l-lieva. Il-Ġermanja tiddiskuti jekk żgħażagħ ta' 18-il sena għandhom xi morru sena lieva militari u qed jgħidula soċjali minħabba sitwazzjoni li hawn fl-Ewropa. Dawn mhux affarijiet sbieħ. Qiegħtaw biex nitkellem għal kelma li ħafna l-qalbi, il-paċi. X'hawn żbaħ mill-paċi.
Għaw xi emozzjoni isbaħ milli tgħid kemm qed inħossni fil-paċi u żgur li le. Qiegħed hawn biex nur l-appoġġ tiegħi l-idea tal-Partit Laburista li ħajkunu qed iġorru l-kandidati prospettivi. L-idea li nitkellmu favur il-paċi u kontra l-gwerra. Malta, kif kienet jgħid il-Prim Ministru li ħadla ħafna mid-diskors tiegħi. Hija pajjiż neutrali. Però li tkun neutrali ma jfissirx li m'għandekx opinjoni. L-aggressur irridu ngħidulu aggressur u l-vittma rridu ngħidula li jivvittma. Malta, grazzi għall tal-Partit Laburista, għamlet passi kbar diplomatiċi, kif diġà semma, mexxejna l-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti u mhux smexxejna biss, imma ddiskutejna riżoluzzjonijiet jaħarqu ħafna fuq id-dinja internazzjonali. Għandna il-Ministru Ian Borg li qiegħed f'kariga prestiġjuża bħala chairman tal-OSCE, kariga li ġiet maqbula grazzi għar-rispett li għandna bħala Malta fil-komunità internazzjonali. Din il-fiduċja tista' tkun opportunità tad-deb sabiex aħna nkunu dik l-idej li taqqat. Dak il-pajjiż li jġib in-nies madwar il-mejda u s-sens tar-raġuni għaliex kif ngħidu r-raġuni ma tix forza. Irridu nkunu dak il-pajjiż li nwasslu l-messaġġ tal-paċi. Ejjew ħalli naħdmu flimkien permezz tal-MPs tagħna sabiex nibqgħu konsistenti fil-messaġġ tagħna lejn il-paċi. Dan jista' jseħħ biss permezz ta' politika ta' perżważjoni sabiex isiru l-kompromessi li hemm bżonn bis-saħħa ta' diplomazija effettiva. Nagħlaq b'din. Qatt smajtu xi nar li ntefa' b'nar ieħor, in-nar jintefa' bl-ilma. Il-gwerra tieqaf bil-paċi mhux bl-armi, melejja flimkien nibqgħu maqudin wara l-messaġġ tal-Partit Laburista u Malta, lesti bl-ilma tal-paċi f'idejna sabiex nitfu n-nirien tal-gwerra u nwasslu dan il-messaġġ nobbli. Grazzi u l-paċi magħkom. Imma jgħiduli kif tista' tisma' l-Omar u ma tibqax tisħaq bis-saħħa favur il-prinċipju tal-paċi. Qed nitkellmu fuq il-ħajjiet tan-nies, fuq il-ħajjiet ta' trabi, fuq il-ħajjiet ta' tfal. Rajtu tfal mirdumin, rajtu tfal korruti. Mela ħanibqgħu nagħmlu din il-ġlieda ta' prinċipju tagħna wkoll għax aħna maħniex indifferenti għas-sofferenzi ta' ħadd ieħor. Għaliex ukoll nafu illi l-paċi dinjija hija kruċjali wkoll għat-tkattir ekonomiku. U dak ukoll li jiġri barra minn xtutna jimpatta lilna wkoll lokalment. Tal-pajjiż illum iħaddan l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. L-inqas rata ta' qatt illi qatt kellna. Pajjiż li huwa kompetittiv, li joffri kompetittività b'saħħitha lin-negozji tagħna. Da kollu fost oħrajn għax għandna l-istabbilità f'dan il-pajjiż. U tgħiduli kif taqqat il-paċi, l-istabbilità ekonomika u l-kompetittività. Għaliex dal-affarijiet huma katina. Ħoloq differenti ta' katina waħda. Waħda illi taqqat mal-oħra. X'inhi hija l-kompetittività li gawdi minna pajjiżna? Dik illi tagħmel lil pajjiżna attrajenti għal kull min irid jinvesti fih jekk huwiex investiment dirett barrani, jew investituri lokali, illi minn tant għażliet li għandhom fejn jinvestu jażlu lil pajjiżna. Il-kompetittività li tajna bl-istabbiltà fl-enerġija. Il-kompetittività li tajna billi aħna pajjiż li huwa business friendly, li jinċentiva in-negozju. U meta għandek pajjiż li huwa kompetittiv għan-negozji fl-aħħar mill-aħħar igawdi l-konsumatur. Għax bis-saħħa tal-kompetittività li joffri l-pajjiż, l-investitur jista' joffri prodott u prezzijiet aħjar lill-konsumatur. U kif illum nistgħu nitħattu dwar l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Niġi mistoqsi spiss immintom. X'qegħdin tagħmlu biex għandkom dirrata qawwija ta' tkabbir ekonomiku? L-bakketta maġika? Kultant ikolli t-tentazzjoni u ngħidilhom għaliex ma nisimgħux minn dak li jgħidilna biex nagħmlu l-Partit Nazzjonalista. Għaliex kull ħaġa li qalilna biex nagħmlu l-Partit Nazzjonalista lill-ekonomija ta' dan il-pajjiż kienet tkissira. U ngħid naqsam
Is-suċċess ekonomiku li kellna f'dal-pajjiż f'żewġ fażijiet mill-2013 sa meta ġiet il-pandemija, hemmhekk dal-pajjiż far bix-xogħol, far bit-tkabbir ekonomiku, imbagħad ġie l-mument ta' kriżi, pandemija, fejn ħadd ieħor beda jgħidilna biex nagħmlu dak li bdew jagħmlu pajjiżi oħrajn, dak li marru għall-lockdown totali, dak li daħlu l-biża' fost in-nies tagħhom, dawk illi l-rata ta' qatt f'pajjiżhom splodiet, dawk li ma nċentivawx in-negozji, dawk li m'għamlux il-weight supplement, aħna morna fid-direzzjoni kompletament opposta. Tħallna bis-saħħa wara n-negozji, tħallna bis-saħħa wara l-ħaddiema, tajna kull inċentiv li kien meħtieġ, fl-istess waqt ipproteġejna s-saħħa tan-nies u llum għandna pajjiż li iva niftaħru li qed ifur bix-xogħol u bl-investiment u b'karrieri ta' kwalità u bl-aqwa opportunitajiet għaż-żgħażagħ tagħna. Imma mbagħad fil-waqt li għandna dik is-sitwazzjoni sabiħa, sfidi hemm ukoll. Kont qed nitkellem aktar qabel dwar sfidi bħal dawk tal-konnettività li għandu pajjiżna. Waħda mill-ikbar sfidi li kellna fl-2020 kienet dik illi titħaddet jew titratta dwar dak li jissejjaħ il-mobility package. X'kienet din l-isfida? Illi kieku ma tħallnilx b'serjetà kienet timpatta il-prezzijiet fil-lokal. Prezzijiet ta' dak kollu li nimpurtaw f'pajjiżna. Mela inti għandek żewġ realtajiet. Għandek ambizzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea Ambjentali u huwa tajjeb hemm dak l-ambizzjonijiet biex innaqsu l-emissjonijiet, biex innaqsu l-karbonju, għandek miri intermedjarji sal-2030 oħrajn li joħduna għall-2050 u ma miri illi mhuwiex faċli biex tilħaqhom u għandek ħafna miżuri li jridu jittieħdu biex l-impatti ambjentali tal-industrija jitnaqsu. Imma biex naqqas l-impatti ambjentali għandek burokratiċi fi Brussell illi l-importanti għalihom li jilħqu it-targets li hemm. Irrispettiv mill-piżijiet li jġibu magħhom jixħtuhom fuq in-nies. Għaliex dan? Għaliex inti għandek dal-burokratiċi magħluqin fl-uffiċċji, pagi għolja komdi, illi huma differenti għad-batijiet, illi iġġib magħhom jekk inti il-bidla tixħet il-piżijiet tagħha fuq il-popli. X'kienet waħda minn dal-isfidi illi ridna nilqgħu għaliha għaliex hix teħted b'mod insensittiv mill-burokratiċi. Kienet dik illi titratta dwar dal-mobility package li kien grupp ta' regolamenti, set ta' regolamenti li jolqot it-trakkiet li jimpurtaw il-merkanzija. Issa l-min tolqot li żjeddin lil dak il-pajjiżi bħalna li huma fil-periferija tal-Ewropa u li jiddependu għal maġġoranza ta' dak li nikkonsmaw mill-importazzjoni tal-merkanzija. Kienu setta regolamenti li laqqas mill-lat ambjentali ma kienu jagħmlu sens. Aħseb wara mill-lat ekonomiku. Kienu setta regolamenti li mhux talli l-emissjonijiet ma kienu se jnaqsuhom, imma talli l-piżijiet sproporzjonati tal-inflazzjoni fuq l-importazzjoni kienu se jisparaw għal fuq. U x'għamilna fl-2020? Morna quddiem il-Qorti Ewropea biex nikkontestaw dak ir-regolamenti. Issa kieku jien kelli xi aspirazzjoni dakinhar jollum illi navvanza f'xi karriera personali fi Brussell. Kont se nikkontesta is-setta regolamenti li mbuttat il-qudiem il-Kummissjoni jew kont nipprova nintoġob. Dik il-mistoqsija. Għaliex aħna l-aspirazzjonijiet tagħna huma l-aspirazzjonijiet tagħkom dakinhar iġġelidna bis-saħħa quddiem il-Qorti Ewropea u l-indikazzjonijiet huma illi se ningħataw raġun u li dak ir-regolamenti li ma jagħmlu ebda sens se jkunu qegħdin jitħassru. B'hekk tipproteġi l-interessi tal-poplu tiegħek, l-interessi tal-industriji ta' pajjiżek, mela billi tmur u tbaxxi rasek u tgħid iva l-kull ma jiġi minn Brussell, l-istess il-ġlieda biex verament aħna jkollna suq waħdini. X'inhu huwa suq waħdini? Huwa suq ta' bej is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea li l-prinċipju warajh huwa li japplika bl-istess mod għal kulħadd. Li ma jiddiskriminax bej jekk inti stat kejken fil-periferija tal-Unjoni Ewropea jew l-ikbar ekonomija fl-Unjoni Ewropea, imma r-realtà x'qed turina li dik id-diskriminazzjoni, li dik id-distinzjoni qiegħda sseħħ. Però oħroġ il-għaġeb, kważi ħadd ma jitkellem, ara aħna nitkellmu. Aħna nitkellmu fuq li ma jistax ikollok sitwazzjoni illi l-mediċinali ġewwa pajjiżna għax is-suq tagħna huwa żgħir ikollok produtturi jew distributuri li jgħidu
F'Malta aħna ma nibatux mediċinali għax l-ispiża biex nikkonformaw mar-regolamenti biex inġibu l-awtorizzazzjonijiet hija kbira wisq. Jekk is-suq waħdini jfisser illi kaxxa mediċinali għandha tkun disponibbli bl-istess prezz għal Malti daqs kif hija l-persuna li taħdem jew tgħix fl-ikbar ekonomija Ewropea. Għaliex m'għandux ikun hekk fil-prattika? Dawn huma il-ġlidiet li aħna din nagħmlu ġewwa Brussell u soluzzjonijiet għalihom hemm. Imma meta tiġi l-President tal-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna li nieħu gost nilqagħha hawnhekk kull darba, huma dawn ir-realtajiet illi jiena inġib għall-attenzjoni tagħha dal-inġustizzji li qed iseħħu li minkejja l-għandek għodod diġitali li dik id-diskriminazzjoni fejn jidħlu l-mediċini nistgħu nirreżistuha u nistgħu waslu għal dak li huwa ġust tal-konsumatur Malti, inkluż fejn jidħlu prezzijiet u disponibilità ta' mediċini. Jekk mhux se jkollna vuċi b'saħħithom. Jekk meta l-President tal-Kummissjoni Ewropea titħaddet mal-politiċi l-oħrajn tagħna u jitħattu dwar min se jkollu dik il-kariga, min se jkollu dik il-kariga, min se javvanzi hekk u min se javvanzi hekk. U ma jġibux għall-attenzjoni tal-Kummissjoni r-realtajiet u speċifitajiet ta' dan il-pajjiż, allura min se jagħmilha dik il-ġlieda? Jekk mhux aħna u għalhekk illi l-għażla wkoll hija waħda ċara. 9 kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista illi jifmu daw ir-realtajiet u li lesti ikunu l-vuċi ta' kull wieħed u waħda minnkom biex daw l-aspirazzjonijiet iba wkoll dal-isfidi jirnexxilna nelbuhom sabiex noħolqu soċjetà aktar ġusta, pajjiż li huwa wieħed aktar kompetittiv, pajjiż illi verament joffri ġustizzja f'kollox. Grazzi. Mistejna il-paċi, mistejna s-suġġett tal-ekonomija, Jessica Camilleri ħandu l-fuq sabiex tkompli telabora dwar dak il qal il-Prim Ministru. Grazzi, nselmilkom kollha. Mela, ftit ħafna mill-punti li nixtieq insemmi m'għandi ħin limitat semmihom il-Prim Ministru wkoll anke Omar. Inti ta' kulħadd mela. Ekku. Hija indisputabbli, hemm rapporti fuq livell internazzjonali li verament juri li l-ekonomija ta' Malta kienet waħda robusta. Din ma tidirx biss fil-metriċi illi hemm f'dawn ir-rapporti, imma kif issemmiet fil-pandemija, kif ukoll fil-gwerra li kien hemm tal-Ukrajina, illum bil-gwerra eżistenti li qegħdin naffaċċjaw bħalissa. Il-metriċi li qegħdin jiġu evalwati juru li aħna kellna waħda mill-iktar rati maġlin ta' rkupru wara l-pandemija. Fl-istess ħin, irnexxilna xorta inżommu wieħed mill-inqas livelli ta' qatt meta nkunu qegħdin nikkumparaw ma' membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea. F'pajjiż u ekonomija kif sewa il-Prim Ministru qegħdin fil-periferija tal-Ewropa żaru ċkejkin kemm aħna ċkejknin, ma tantx kien hemm pajjiżi oħrajn b'daw il-flus kollha fl-ekonomija tagħha li għandhom illi rnexxielhom xorta ikollhom dak ir-kupru tant maġġel imma ma jaffettwax l-inflassazzjoni jew li ma b'xi mod ma jaffettwax l-impjieg. U dan ovvjament kien b'saħħa kemm tal-inizjattiva nemmen jien taċ-ċittadini kif ukoll tal-intrapriżi f'Malta u r-reżiljenza tagħhom, iżda wkoll tal-miżuri li ġew implementati f'dak iż-żmien. Semmejna wkoll il-kompetittività u l-innovazzjoni. Aħna parti mill-Unjoni Ewropea, però l-kompetittività tagħna ma tiqafx hemm, il-kompetittività tagħna tmur lil hemm minn hemm. F'Malta aħna wkoll minn rapport indipendenti qegħdin fuq tal-ewwel fejn jidħol livelli ta' innovazzjoni u diġitali. Daw huma rapporti oġġettivi, mhumiex rapporti li qed noħorġuhom aħna. U dan x'qed ifisser jiġifier min-naħa ta' ċittadin f'setturi bħal huma l-edukazzjoni, iċ-ċittadin kemm qed juża it-teknoloġija effettiva, digital literacy, kemm fiż-żgħażagħ, fiż-żgħar kif ukoll fl-adulti. Aħna qegħdin minn tal-ewwel mill-membri Ewropej, apparti minn hekk ukoll fl-intrapriżi kemm b'mod intern fuq x'inhuma l-intrapriżi jużaw bħala teknoloġiji biex ikunu iktar effiċjenti u għalhekk iktar kompetittivi, kif ukoll f'dak li qiegħed jiġi r-riċerka Malta u x'qed nipproduċu minn Malta biex aħna nissupplixxu kumpaniji barranin u anke teknoloġiji differenti. Aħna din nassistu maħniex ġast fil-ġemp inħarsu naraw pajjiżi oħrajn joħolqu teknoloġija ġdida, b'mod attiv qegħdin aħna ninvestu u naraw illi nżommu din ir-riżorsa u dawn il-kumpaniji f'Malta u huma jridu jiġu Malta. Għandna sistema regolattiva, għandna sistema fiskali, ease of doing business, illi dawn l-intrapriżi jixtiequ jiġu hawnhekk
biex ikomplu jirawmu dawk li qegħdin jipproduċu. U hawnhekk nixtieq nagħmel żewġ punti importanti. Fuq livell Ewropej, id-deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu b'mod leġislattiv jaffettwa dak kollu li aħna l-intrapriżi Maltin qegħdin naffaċċjaw. Ħaniġi għal punt ftit tekniku. Bħalissa t-teknoloġija qiegħda tiżdied sewwa brata fenomenali. Fejn aħna ma nistgħux neffordjaw illi jekk inkunu sentej blura minn pajjiżi oħrajn naħsbu li ħanlaħqu, irridu nkunu proattivi. Ftit tal-ġimgħat ilu kont l-Amerika. Ġo konferenza iltqajt ma' ftit mill-kbarat ta' Silicon Valley dan huwa reġjun fejn hemm il-kbarat ta' teknoloġija, hemm Facebook, Google, Apple, minn kollox, headquarters tagħhom hemmhekk. U stajt nitħaddet ftit mal-investituri ta' dan ir-reġjun. L-investituri u s-sistema kif taħdem hemmhekk x'jagħmlu jgħidulek iva ħantuk miljun, ħantuk 2 miljuni biex inti tkun tista' tagħmel ir-riċerka u l-innovazzjoni, imma mbagħad noħodlok 30% mill-kumpanija tiegħek. F'Malta, meta inti jkollok is-sistemi u l-pakkeġġi biex jassistu startups li huma fit-teknoloġija, jagħtu assistenza, hija burokratika bil-fors. Bil-fors irid ikun hemm trasparenza u accountability, però m'intix qed tieħu ownership ta' business ta' xi ħadd, m'intix qed toħodlu semu mill-flus li inti tieħu. Minflok qed tagħti assistenza illi mbagħad inti ovvjament il-gvern ikun qed jibbenefika mill-impjieg, mill-livell ta' skill set li għandna f'pajjiżna li jkun jista' jgħallem l-intrapriżi oħrajn jew hawnhekk. U hawnhekk nerġa' nasal għal-leġislazzjoni, qegħdin hawnhekk kollha qudiemi wkoll għadha kemm ħarġet liġi wkoll fuq livell Ewropej, fuq l-intelligenza artifiċjali, fejn din qed tirregola ċertu setturi li intom tistgħu toperaw fihom intrapriżi Maltin kif ukoll dawk Ewropej. Blokkok oħrajn m'għandhomx daw il-limitazzjonijiet, mela aħna kif ħanissalvagwardjaw il-kompetittività tagħna fejn aħna ma nistgħux nibqgħu inħarsu biss lejna u lejn l-Ewropa, irridu sewwa sew inħarsu lil hinn minn hekk biex verament nissalvagwardjaw il-kompetittività tagħna. Grazzi. ħafna drabi meta naqbdu d-diskussjoni dwar il-fondi Ewropej isnet nitkellmu dwar xi ħaġa astratta. Meta r-realtà li tista' tibqa' ċertu żgur li hawn ħafna minnkom forsi anke mingħajr ma jafu b'mod dirett jew b'mod indirett tibbenefikaw mill-fondi Ewropej. Kien għalhekk dak li kont qed ngħid fil-bidu tal-intervent tiegħi ir-responsabbiltà li kellna fuqna fl-2020 fejn waqt pandemija bil-limitazzjonijiet li kellna biex ninnegozjaw. Morna fi Brussell u ġibna dak l-akbar ammont ta' fondi li qatt kellu pajjiżna. Ma tgħidu li n-numru biss li jgħod, in-numru biss li jgħod anke meta nnegozjajtu l-pjan ta' rkupru mill-pandemija, in-numru qiegħed hemmhekk għax aktar m'għandek fondi, aktar għandek xi tqassam. U aktar m'għandek xi tqassam, aktar tista' tinvesti fl-edukazzjoni. B'mod tanġibli nsemmi l-iskola tan-Nadur Għawdex. Proġett fantastiku fejn kellna fondi Ewropej illi ġew użati, proġett illi jiġbor ġo fih is-sostenibilità fl-iżvilupp, is-sostenibilità fil-qasam tal-enerġija, l-estetika, dak meta inti tuża l-fondi Ewropej b'mod għaqli u tifhem għalhekk ukoll għaliex ħadd ieħor b'mod konsistenti jipprova jfixkilna mill-użu ta' dan il-fondi. Il-fondi Ewropej fost fondi nazzjonali wkoll huma dawk illi tuża biex tinċentiva is-settur tal-agrikoltura, tal-bdiewa, is-sajjieda, żewġ setturi li tant huma kruċjali għal pajjiżna l-ewwel qed minħabba l-kwistjoni tas-sigurtà tal-ikel. U jekk kien hemm mument il qatt tapprezzajna verament il-kwistjoni tas-sigurtà tal-ikel kien waqt il-pandemija. Fej forsi għall-ewwel darba wara ħafna xiren ta' snin dal-pajjiż kien potenzjalment milqut minn sogru li ma jkollux sigurtà tal-ikel jekk jingħalqu ċerta portijiet madwar l-Ewropa. Dakinhar ma qadniex ċassi, dakinhar għadna rridu ninvestu f'aġenzija ġdida illi tipprovdi għas-sigurtà tal-ikel. Imma mbagħad ukoll illi daż-żewġ setturi tradizzjonali li għandhom sfidi f'pajjiżna forsi ikbar milli għandhom pajjiżi oħra. Irridu nappoġġjawhom bis-saħħa. Naqbdu s-settur tal-bdiewa. X'rajna f'dal aħħar xhur madwar l-Ewropa kollha. Protesti kbar. Konna f'Kunsill Ewropew fi Brussell bdiewa illi ġew bit-trakters tagħhom minn madwar l-Ewropa jipprotestaw minħabba regoli
insensittivi li għamlu l-burokratiċi ta' Brussell. Imma liex il-bdiewa semmaw leħinhom, Brussell sema. U kont kuntent ukoll mbagħad illi fl eventwali tal-Kunsill Ewropew indirizzajna dar-realtajiet. Xi smajt mingħand il-bdiewa meta aħna tħadditna ġewwa pajjiżna wkoll. Tara realtajiet partikolari, tara realtajiet ta' bdiewa illi il-kompetittività tagħhom hija milquta għaliex irdu jikkompetu ma' pajjiżi illi huma lil mill-Unjoni Ewropea fejn il-qafas ta' regolamentazzjoni tagħhom x'bex jużaw, x'kimiċi jużaw, x'regoli għandhom li jridu josservaw meta tekabru l-prodott. Huma ħafna inqas minn dak li għandhom li hemm f'pajjiżna jew f'pajjiżi Ewropej oħrajn. U allura l-kompetittività tagħhom dbati. U hemmhekk x'nagħmlu? Nibqgħu ċassi? Ngħidu lil bdiewa li m'hemmx tagħmel għax is-suq kif jgħidilna ħadd ieħor, jew nappoġġjaw lil dan is-settur bis-saħħa. L-għażla tagħna hija ċara li nappoġġjaw dan is-settur tant importanti bis-saħħa. Ikollok il-Kummissarju Ewropew responsabbli minn das-settur kien hawnhekk ftit tal-ġimgħat ilu li flaqa miegħi jgħidli u mal-Ministru responsabbli mis-settur jgħidilna Malta wieħed mill-iktar pajjiżi li tinċentiva u tagħti miżuri ta' sostenn lis-settur tal-agrikoltura. Għalhekk il-fondi Ewropej b'saħħithom l-istess lis-sajjieda. Ara kemm immobilizzajna fondi Ewropej biex għandna sajjieda u bdiewa jimmodernizzaw il-makkinarju tagħhom, jimmodernizzaw l-inġenji tagħhom, jinvestu f'makkinarju li huwa iktar effiċjenti, imbagħad il-fondi Ewropej servew ukoll meta kellna sfidi aktar riċenti. Bħal meta minħabba l-impatt tal-gwerer, minħabba l-impatt ukoll tal-pandemija. Kellek sitwazzjoni ta' swieq internazzjonali tal-ġwies, taċ-ċereali fejn il-prezzijiet splodew il-fuq. Hemmhekk ukoll stajna ħadna l-parir tal-oppożizzjoni illi nħallu suq isuq, imma realtà x'kienet turi kieku li kien ikollna żidiet fl-iktar prodotti essenzjali tal-ikel fil-ħobs, f'prodotti oħra essenzjali u għalhekk li hemmhekk morna b'inċentivi u miżuri ta' sosten finanzjarju b'saħħithom fuq il-ġwies, fuq il-qmuħ, fuq l-importaturi ta' ċereali, bekk anka bl-użu ta' fondi Ewropej appoġġjajna bis-saħħa lill-poplu tagħna, però mbagħad ukoll għażliet oħrajn li għamilna b'użu ta' fondi Ewropej ukoll biex nappoġġjaw is-settur tal-bdiewa kienet il-proġett b'saħħtu tas-sistema ta' New Water. X'inhija din? Sistema ta' New Water hija sistema titmexxa mill-Water Services fejn l-ilma ta' drenaġġ fejn drenaġġ b'mod ġenerali jiġi msaffi minnu toħroġ ilma li huwa tajjeb għat-tisqija u x'għedna din is-sistema. Din is-sistema hija waħda illi qed tappoġġja bis-saħħa lil bdiewa tagħna biex ikollhom provvista ta' ilma li huwa tajjeb għat-tisqija, provvista li aktar ma jmur din iwessawha madwar il-pajjiż kollu, anka f'Għawdex, u dak il-mod kif aħna rridu nibqgħu mixjin il-qudiem illi ninċentivaw l-aktar setturi illi f'dan il-pajjiż jeħtieġu sostenn. Imma x'għedna wkoll meta ġejna biex inqasmu l-fondi Ewropej. Għedna li rridu illi l-Gżira Awċija li tantanna l-qalbna, rridu li tkun l-ewwel żona illi tilħaq in-newtralità mill-karbonju. U dak huwa għan ambizzjuż li nistgħu naslu għalih. Imma meta ġejna l-fondi Ewropej x'għadna? Għadna hija nintroduċu ring fencing ta' dal-fondi Ewropej. X'jiġifieri? Jiġifieri illi inti għandek minimu ta' fondi Ewropej illi huwa dedikat għal Gżira Awċija. Minimu ambizzjuż li huwa dedikat għal investiment infrastrutturali f'Għawdex ta' proġetti mediċi. Bekk, meta inti titkellem għal Għawdex, b'mod tanġibli illi jkollok dal-miżuri biex imbagħad dik l-istrateġija ngħidilha fantastika li għamilna l-Gżira Awċija ta' Għawdex, gżira ta' villaġġi, tkun tista' timplementa fil-prattika. X'inhi hija din l-istrateġija? Nemmen li hija l-mudell tal-iżvilupp sostenibbli ta' pajjiżna. Il-mudell li anka ġewwa Malta serridu nirreplikaw dak li għamilna f'Għawdex, inizjattiva li telqet mill-Awċin tal-li kull villaġġ f'Għawdex jippreserva l-identità awtentika tiegħu, il-karatteristiċi awtentiċi tiegħu kif għandna niżviluppaw bl-użu tal-ġebla tal-Franka fil-faċċata. Dawk huma l-inizjattivi li twildu mill-Awċin anka bl-investiment tal-Gozo Regional Development Authority
dak fejn mbagħad timmobilizza aktar fondi Ewropej. U għalhekk nerġa' ndur fuq kif għalaqt l-intervent ta' qabel dan, l-għażla min se jkun qiegħed fil-Parlament Ewropew illi jiddefendi bis-saħħa daw l-għażliet strateġiċi. Se jkollna min ġewwa Brussell imur isabbat mal-imwejjed u jgħid li jrid jagħmel gwerra qaddisa, ma rsaħali ma nafx x'inhi il-gwerra qaddisa, x'gwerra waħdem. Gwerra lill-Lawċin u lill-Maltin, jew se jkollna min imur jiġġieled bis-saħħa biex l-interessi tal-Lawċin u tal-Maltin jimbuttom il-qudiem. Jekk l-għażla se tkun illi nimbuttaw bis-saħħa l-interessi tal-Lawċin u tal-Maltin, jekk l-għażla se tkun li nagħtu s-saħħa lill-Lawċin u lill-Maltin, allura l-għażla hija waħda ċara favur il-kandidati kollha tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Grazzi, Prim Ministru. Telenka u tittina deskrizzjoni tajba ħafna tal-prinċipi li huwa msejjes il-manifest li nidejna llum missejna l-paċi, l-ekonomija, l-bidja, s-sajd, l-agrikoltura. Ser nkun qiegħed indur fuq Kristin Dalli issa li hija konsilliera għall-lokalità ta' Ħalaxa u mill-ġdid Kristin ukoll ser terġa' tikkandida ruħha fuq din il-lokalità mbagħad jerġa' jsegwi l-Prim Ministru jintroduċi iżjed u iżjed suġġetti li qegħdin nitalmu dwarhom hawnhekk f'din l-attività. Kristin fidejk. Il-lejla tajba li l-kom hawnhekk preżenti. Ma nistax ma nibdix id-diskors tiegħi billi ma nirringrazzjax lilek Prim Ministru li propju ftit xhur wara li inti ħadd it-tmexxija ta' dan il-pajjiż irnexxielek tinnegozja l-akbar pakkett ta' fondi Ewropew għal pajjiżna. Ma nistax ma nirringrazzjax ukoll il-membru parlamentari Ewropew Laburisti li dejjem iddefendew lil pajjiżna anka meta l-Partit Nazzjonalista, meta Kaza, meta Mezzola provaw jimbuttaw il-qudiem dibattitu fil-Parlament biex jipprovaw iwaqfu il-fondi Ewropew lejn pajjiżna. Però biss ħbib dan baqa' f'wiċċhom għaliex meta ġiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna mill-istess partit tagħhom stess, faħret il-mod kif Malta tudolizza dawn il-fondi. Saħansitra għamlet referenza għal pjan ta' rkupru il-pjan tal-kupru fejn qalet li dan huwa l-aktar wieħed favur l-ambjent minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Oħroġ il-għaġeb mbagħad il-Partit Nazzjonalista qalu li mnalla kienu huma li ġabu l-fondi Ewropej Malta. Affarijiet li ma jitwemnux, li jużguru li l-Gvern Malti, li l-Prim Ministru tiegħi irnexxielu jinnegozja dawn il-fondi għal-Maltin u l-Lawċin kollha. Blan li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies, blan li jkun hemm investimenti minn negozjanti sabiex inkomplu nagħtu wkoll kwalità tax-xogħol aħjar, aktar proġetti infrastrutturali kbar, aktar investimenti soċjali, aktar ukoll investimenti fis-saħħa u fuq kollox aktar investimenti wkoll viċin il-komunitajiet tagħna. U hawnhekk ma nistax ma nirreferix ukoll għal proġett li ser ikun qed isir ukoll bil-fondi Ewropej dak ta' ċentru tas-saħħa reġjonali, l-ewwel ta' ċentru tas-saħħa reġjonali ta' ċentru Mowran li ser ikunu wkoll qed jaqdi l-ħtiġijiet tal-komunitajiet. Jiena viċi sindku wkoll fil-lokalità ta' Ħalaxa u ser inkun qed nerġa' nikkandida ruħi wkoll fl-elezzjonijiet li ġejjin u l-lokalità ta' Ħalaxa wkoll benefikajna minn diversi fondi tal-Unjoni Ewropea. Insemmi b'mod eżempju il-toroq rurali li saru fil-lokal. Kważi saru toroq rurali b'investiment ta' 170,000 euro. Li fisser li aktar bdiewa wkoll jistgħu wkoll jaċċessaw il-farms tagħhom u anke wkoll aktar nies li jistgħu wkoll jilħqu il-kampanja u jgħaddu wkoll ħin tal-mistrieħ. Insemmi wkoll użajna l-fondi Ewropej sabiex għamilna restawr ta' statwi, ta' anka wkoll niċeċ fil-lokalità tagħna, l-identità tal-irħula tagħna li nemmen li dawn il-fondi għandna nkomplu nutilizzawhom sabiex ukoll inkomplu insebbħu il-lokalitajiet tagħna. Naħseb waħda mill-isfidi tal-Kunsilli Lokali u hija wkoll il-priorità hija wkoll l-indafa pubblika. U għalhekk ma stajtx ma nkun sodisfatta wkoll meta ftit tax-xhur ilu kien hemm investiment ta' 7 miljun euro mill-fondi Ewropej sabiex ukoll
nżommu l-indafa pubblika, nataw inġenji lill-kunsilli lokali f'kull raħal sabiex ukoll nagħtu priorità u jkollna Malta isbaħ, lokalitajiet isbaħ u aktar attrajanti. Però l-ikbar investiment li sar fil-lokalità tagħna kienet l-iskola primarja ta' Ħalaxa, investiment ta' 4 miljoni, tista' tgħid għandna skola kważi ġdida, sabiħa ħafna, imbena wkoll solar ieħor sabiex ukoll tlaħħaq mad-domanda tal-popolazzjoni tal-iskola li aktar ma jmur aktar qed jgħaddi żmien. U propju meta fetħet l-iskola dik il-ġurnata, insejtajt kont qiegħda fi stationery viċinu, kien hemm tifel li dar fuq ommu x'żatti x'inħareġ kien ċitat Alla wow xi ġmiel ta' skola qisha lukanda. U jiena dak il-ħin din l-esperjenza bqajt niftakara f'moħħi għaliex fil-waqt li huwa importanti li l-iskola l-għalliema tagħna u dak kollu li jagħmlu ma' wliedna insellmilhom minn hawnhekk għaliex ix-xogħol tagħhom huwa imprezzabbli, daqstant ieħor huwa importanti l-ambjent u r-riżorsi sabiex uliedna ikollhom l-aħjar edukazzjoni possibbli. U għalhekk ħadd gost ħafna li għal darb'oħra il-fondi Ewropej ser jibqgħu jkunu ta' priorità għal dan il-gvern għaliex aħna nistgħu nkomplu naspiraw sabiex nagħmlu aktar attivitajiet, aktar investiment fil-lokalitajiet tagħna. U bħalma qegħdin tgħidu forsi taħsbu li l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju li ġej mhijiex daqstant importanti mhux vera. Rajna kif ħaddieħor kieku għal ħaddieħor dawn l-investimenti ma sarux. Imma għalhekk għandna bżonn aktar membri parlamentari bħal membri parlamentari laburista sabiex ikomplu jiddefendu isem Malta u jkomplu jkollna aktar investimenti bħal dawn. Għalhekk inħeġġixkom sabiex fit-8 ta' Ġunju tmorru tivvotaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u anke wkoll tal-Kunsilli Lokali. Qed nitħattu l-manifest tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u d-domanda naturali li tqum hija x'inhija l-Unjoni Ewropea. Hija għaqda assoċjazzjoni sal-lum 27 stat membru fiha, hija għaqda ħajja illi l-prijoritajiet tagħha, l-eżiġenzi tagħha wkoll jaġġustaw għar-realtajiet tal-mument, jiġifieri kellha kummissjoni li fil-mandat li telqed bih fl-2019 kellha ċerta prioritajiet. Imbagħad fl-2020 faqqet pandemija. U r-realtajiet inbidlu ta' taħt fuq. Kif inbidlu tal-gvernijiet kollha madwar id-dinja. Kulħadd kellu l-prioritajiet tiegħu kif kellna aħna wkoll fl-2020. Anke jien kelli pjan ta' ħidma. Imma minħabba li feġġet pandemija kellna naġġustaw naturalment. Dak il-pjan ġie aġġustat tista' tgħid ta' kull pajjiż madwar l-Unjoni Ewropea u tal-Unjoni nnifisha. Fl-2020 ħabba l-pandemija għadda żmien jew għadda ftit żmien. U mentri kulħadd kien tal-ħsieb illi għaddiet il-pandemija ħammorru għal normalità sħiħa, imbagħad fi frar tal-2022 ġara dak illi ġara. Aggressjoni, gwerra mir-Russja fuq l-Ukrajna u għal darb'oħra id-direzzjonijiet strateġiċi kellhom jerġgħu jinbidlu jew jiġu rikonsidrati. Kellek proċess ta' diversi pajjiżi li kienu qegħdin jitħattu għall-eventwali sħubija tagħhom. Imma mbagħad minħabba dak illi ġara, dak il-proċess tista' tgħid inbidel kompletament għaliex kellek numru ta' pajjiżi fosthom dawk tal-Lvant tal-Ewropa, fosthom in-Nordiċi, l-aktar huma, illi bdew jimbuttaw għal sħubija aktar immedjata jew immedjata tal-Ukrajna, tal-pajjiżi tal-Balkani. U hemmhekk il qam dat-dibattitu ieħor, aħna kellna l-privileġġ ukoll li konna parti minnu dak id-dibattitu dwar x'għandu jiġri. Kellek min huwa populist, kellek il-kap tal-oppożizzjoni ġewwa pajjiżna, illi mal-ewwel mument iva tissieħeb mill-ewwel l-Ukrajna u ssir membru immedjat tal-Unjoni Ewropea. Sena, ħalli ngħid li m'iniex wieħed illi qed ngħid li m'għandux ikun hemm l-eventwali sħubija jew l-eventwali tkabbir tal-Unjoni Ewropea, assolutament. Imma li inti jkollok anke pożizzjoni bħal dik tal-President tal-Parlament Ewropew illi mill-ewwel iva tissieħeb mill-ewwel l-Ukrajna. Huwa dawk illi jaqbel ukoll il-pajjiżna li jkollok sħubija immedjata bla ma wieħed iqis ir-riperkussjonijiet
U nerġa' ngħid u nenfasizza, ħalli żgur ma jkunx hemm xi ħadd li jimmiskwotani, illi m'iniex qed ngħid illi it-tama l-aspirazzjoni ta' dal-pajjiżi illi eventwalment wara li jingħadda l-proċess kollu bħal kulħadd ieħor isiru membri tal-Unjoni Ewropea għandha tinqatel, anzi, il-periklu li inti talaq il-bieb ikun illi dak il-pajjiżi ifittxu alleanzi differenti, ifittxu partners, atturi differenti, u dak ma rridux. Lanqas ma jinkontra illi sakemm wieħed jgħaddi minn dak il-proċess rigorus u għandu jkun rigorus għal kulħadd li ma jkunx hemm relazzjonijiet speċjali, imma id-domandi vera għandhom ikunu li jindirizzaw l-aspirazzjoni ta' individwu partikolari jew individwa partikolari biex tieħu pożizzjoni partikolari, jew għandhom ukoll jieħdu il-ħtiġijiet ta' pajjiż partikolari in konsiderazzjoni. U jien immur u nitħaddet bħala Malti u bħala Prim Ministru ta' Malta ġewwa Brussell u nibda nsaqsi lil innifsi jekk se jkun hemm dan it-tkabbir hekk fl-immedjat. Ir-riperkussjonijiet fuq il-budget Ewropew x'se jkunu? Ir-riperkussjonijiet ta' meta jien issa terġgħu tisilfun il-fiduċja u 3-4 snin oħra nerġa' nibda ninnegozja il-budget għal perjodu li jmiss ta' pajjiżna, dak li jissejjaħ l-MFF. Il-qagħda tiegħi biex ninnegozja l-pajjiżna se tkun iktar b'saħħitha b'Unjoni Ewropea b'ħafna iktar membri jew inqas b'saħħitha. U dak huwa l-uniku konsiderazzjoni li jien inżomm quddiem għajnejja. Il-qagħda ta' pajjiżna jekk se tkun aħjar jew għar. Dak min jinnegozja fl-interess nazzjonali. Fl-istess waqt insaqsijin ukoll. Ngħid imma il-protezzjoni, is-salvagwardji li toħroġ favur pajjiżna li joħorġu mit-trattat. Bisħubija iktar, b'aktar membri fl-Unjoni Ewropea. ċerta salvagwardji li għandu pajjiżna se jibqgħu hemmhekk jew se jiġu mxelfa. Il-protezzjoni li għandu pajjiżna illi jżomm is-sistema ta' tassazzjoni tiegħu. Anka biex tikkontrobilanċja ċertu żvantaġġi li għandu pajjiżna. Se tibqa' hemmhekk jew le. U jekk aħna se nċedu dik il-prerogattiva li għandna aħna fis-sistema ta' tassazzjoni tagħna bħala konsegwenza ta' dan il-proċess ta' tkabbir. X'se jkunu ir-reperkussjonijiet fuq l-impjiegi f'pajjiżna, fuq l-investimenti, fuq is-settur finanzjarju, fuq is-settur tal-gaming. Mela huma dak il-pożizzjonijiet li aħna b'responsabbiltà irridu nagħmlu meta nidħattu dwar proċess daqstant sensittiv, dwar proċess illi se jkollu daqstant impatti, mela mmorru nkunu minn tal-ewwel aħna li ngħidu iva mela, immorru u nkabru kemm hemm bżonn u bl-aktar mod aċċellerat. U l-konsegwenzi fuq pajjiżna x'inhuma? U hemmhekk hija d-differenza ewlenija li se jerġa' jkun hemm fit-8 ta' Ġunju għaliex dat-dibattitu ma jsirx biss fil-Kunsill Ewropew, ma dat-dibattitu naturalment għandu rwol kruċjali fih il-Parlament Ewropew. Mela dakinhar aħna x'irridu biex jinnegozjaw f'pajjiżna jew għal pajjiżna Ewroparlamentari illi jaraw ir-riħ fejn jonfoħ u jimxu miegħu mal-populiżmu jew x'jaqbel lill-familja politika tagħhom jew Ewroparlamentari illi jaraw l-ewwel x'jaqbel lil pajjiżna u li jieħdu pożizzjoni ċara dwar x'jaqbel lil pajjiżna. Pożizzjoni b'saħħitha favur pajjiżna u bilanċjata wkoll favur eventwali tkabbir. Mela lekk ukoll l-għażla hija waħda ċara ta' 8 ta' Ġunju, jekk hux se jkollna Ewroparlamentari illi jinteressom minnhom jew jekk hux se jkollna Ewroparlamentari illi dak li huma prerogattivi nazzjonali, dik li hija s-saħħa tal-Awċin, dik li hija s-saħħa tal-Maltin se jpoġġu għall-ewwel u qabel kollox. Ħammorru għall-aħħar intervent tal-lejla Marija Xkembri li għal diversi snin ħadmet ukoll fih dan il-Kummissjoni Ewropea qegħdin nitkellmu dwar il-Fora Ewropea allura tajjeb li nisimgħu l-esperjenza tiegħek dwar dan. Imbagħad mill-ġdid nerġa' nistieden il-Prim Ministru sabiex jintervjeni u Prim Ministru nistiednek ukoll għall-kummenti konklusivi tiegħek wara l-intervent ta' Marija. Marija, nħalli fidejk. Grazzi, Prim Ministru, grazzi Partit Laburista tal-li għal darbuħra erġajtu poġġejtu qudiem il-poplu Malti Wawċi manifest b'viżjoni għal Ewropa
aktar maquda għal Ewropa li tħares lejn il-futur. Nemmen bisħieħ li din il-viżjoni se tkompli tgħin sabiex il-proġett Ewropew ikompli jkun wieħed ta' suċċess. Dan huwa manifest li jiġbor fih temi essenzjali bħal huma it-temi tal-għaqda, tal-paċi, l-istabbilta, imma temi oħrajn kif semma il-Prim Ministru, il-konnettività u anka temi ta' tibdil fil-klima fost oħrajn. Ħbieb, ejja ma ninsewx li aħna kemm aħna żgħar, aħna għandna vuċi daqs kemm għandhom vuċi b'saħħitha l-ikbar pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Għandna Prim Ministru, għandna ministri u għandna segretarji parlamentari li qed jagħmlu x-xogħol siewi ħafna fil-Kunsill tal-Ewropa u fil-Kunsill tal-Ministri daw meta il-Kummissjoni Ewropea toħroġ bi proposta ta' liġi ġdida. Jixtarru x'fiha il-liġi jaraw fejn hemm bżonn li jbidlu u rajna wkoll b'mod konkret li fejn kien hemm bżonn għax kif qal il-Prim Ministru pajjiżna huwa pajjiż insulari huwa qiegħed fil-periferija tal-Unjoni Ewropea, dawn ġabu id-derogi li pajjiżna kellu bżonn. Apparti li pajjiżna għandu rappreżentanza tajba minn Gvern Laburista fil-Kunsill, pajjiżna wkoll għandu rappreżentanza proporzjonata fil-Parlament Ewropew. Però x'jiswa li jkollok vuċi u dik il-vuċi ma tużajjiex tajjeb, ma tużajjiex biex tfaħħar il-pajjiżek imma biex tkasbar il-pajjiżek u biex titfaw l-isfel. Naħseb jekk inħarsu lejn elezzjonijiet preċedenti nifmu kif il-Partit Laburista dejjem poġġa quddiem il-poplu Malti wawċi kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li verament kif qal il-Prim Ministru kellhom għal-qalbhom lil Malta u kellhom għal-qalbhom lil Malta bil-fatti għaliex meta kien hemm bżonn li jitkellmu għal-benefiċċju ta' pajjiżna daw semmew leħinhom imma fejn sabu l-opportunità raw x'għamlu biex ifaħħru lil pajjiż bil-kisbiet u s-suċċessi li sena wara sena qegħdin niksbu. Aħna li żgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea qegħdin fil-periferija kif diġà għadt, għandna wkoll sfortunatament nuqqas ta' riżorsi, però dak kollu ma waqafx li l-Gvern Laburista milli jibni ekonomija b'saħħitha biex kif qalet Jessica llum pajjiżna għandu waħda mill-aqwa ekonomiji fl-Unjoni Ewropea. U da ma ngħidux aħna imma tgħidu il-Kummissjoni Ewropea. Naħseb għal darb'oħra il-Partit Laburista qed ipoġġi qudiemna kandidati għal Parlament Ewropew li għandhom l-enerġija, li għandhom il-grinta, imma li fuq kollox għandhom għal qalbhom is-saħħa tal-Maltin u tal-Awċin. U għalhekk Prim Ministru ninaqat miegħek u ninaqat mal-Partit Laburista ħalli nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju il-kol kemm aħna ħaddiema anzjani u anka żgħażagħ noħorġu nivvotaw u nagħtu l-fiduċja tagħna lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista għax hekk biss nistgħu nkunu ċerti li 5 snin oħra pajjiżna jerġa' jkollu vuċi soda, vuċi favur pajjiżna u vuċi favur Ewropa b'saħħitha u li tħares lejn il-futur. Grazzi. Kemm vera ħadd gost il-lejla niġi hawnhekk naqsam magħkom f'dal-ambjent sabiħ dil-kalma das-sens ta' dialogu. L-idejat, il-prinċipji illi għandhom imexxu l-qudiem lir-rappreżentanti tagħna fil-Parlament Ewropew għal darb'oħra ġejna qudiemkom b'sett ta' proposti b'saħħithom. Ħadd ieħor m'għandu xejn jbieħ protesti. Aħna niġu għandkom bi proposti pożittivi biex dejjem nibqgħu ntejbu l-interessi tal-Awċin u l-Maltin. Però dan kollu dal-proposti, dal-inizjattivi għal pajjiżna hekk tiddibattihom f'da sens ta' dialogu fil-kalma xi ħaġa li l-establishment f'pajjiżna ma jridx. L-establishment qed juri b'mod ċar x'irid. Irid il-konfront, irid il-sens ta' tranquillità li jgawdi minnu dan il-pajjiż jitkisser għaliex bekk biss qiegħed jara l-unika ċans li għandu illi b'xi mod joqrob lejn is-siġġu tal-poter. Dak
is-siġġu li hu jħoss li intom inġustament ċaħħadtuh minnu. Dak huwa r-rispett li l-establishment għandu lejn il-poplu, għaliex l-establishment iħoss illi kull darba illi l-poplu tagħna sfiduċjah kien il-poplu li kien żbaljat mhux hu. U allura dak li qed naraw jiżvolġi quddiem għajnejna hija sitwazzjoni fejn qalulna illi lesti jużaw kull lodda, lesti jagħmlu minn kollox biex jattakkaw il-pajjiżna u l-ar forma todda illi jien qed nifhem ukoll l-establishment lest li juża hija li jiddistabbilizza lill-pajjiż, illi jkisser il-kalma, illi jkisser it-tranquillità, illi juża xi għodda ta' provokazzjoni, illi jipprova iddaħħal xi forma ta' konfront bejn gruppi differenti fis-soċjetà tagħna. Huwa dal-pajjiż għeleb pandemija għax kien maqut, għax ħdimna fi spirtu taqda nazzjonali. Se nħallu xi establishment jew lil xi ħadd jipprova jkisser il-paċi u tranquillità illi hawn f'dan il-pajjiż, elibna pandemija, elibna l-isfidi li ġabet magħha l-gwerra, għat-tieni gwerra, għaliex konna bħala tim Malta, ħdimna bħala tim Malta, anzi ħdimna bħala tim Malta maquda. Se nħallu il xi ħadd jipperikola dan kollu, u għalhekk li nagħmel dan l-appell finali tiegħi llejla. Għandna dal-programm ambizzjuż. Dan huwa programm għas insejjaħlu biss tal-Partit Laburista, dan huwa programm tal-pajjiż. Dan huwa programm li ħares l-ewwel lejn Għawdex, li ħares l-ewwel lejn Malta, li ħares l-ewwel lejn Lawċin u lejn il-Maltin. Imma biex nistgħu nimplementawh irridu nibqgħu nżommu dal-ispirtu ta' dialogu li għandna bejnietna. Dan li huwa nagħmel appell importanti ħafna ma jkunx hemm xi ħadd li jaqa' jew jipparteċipa f'xi forma ta' provokazzjoni. Ejja nibqgħu nkunu poplu kif konna f'dal aħħar snin illi kapaċi jpoġġi madwar il-mejda tal-ikel u jitħadded dwar fehmiet differenti, dwar fema politika differenti, dwar temi differenti, fej vera jista' jkollna suġġetti li huma diverġenti għal dak li huma l-fehmiet tagħna dwarhom, imma mbagħad ninaqdu madwar l-ispirtu taqda nazzjonali ħbib tiegħi. Aħna Għawċin u Maltin li nożżu l-valur tal-paċi, nożżu il-valur tal-aqda nazzjonali, nożżu l-valur tar-rikonċiljazzjoni. U għalhekk nagħmel dan l-appell finali lejkom illum. Ibqgħu kalmi, fit-8 ta' Ġunju mmorru nibagħtu messaġġ sod iżda kalm, favur x'Malta rridu, favur x'Għawdex irridu, favur x'Ewropa rridu, favur x'Ewroparlamentari rridu li jirrappreżentawna lil pajjiżna, iżda nagħmlu dan fi spirtu ta' rispett, fi spirtu ta' tranquillità, fi spirtu ta' għaqda sħiħa lejn kull membru tas-soċjetà tagħna, f'rispett lejn kull membru tas-soċjetà tagħna u minnu ġej minn fejn ġej ta' dan jien nirringrazzjakom minn qalbi ta' dan l-ispirtu li ħdimna bih f'dan l-aħħar snin. Ejja ħalli nibqgħu naħdmu b'dan l-istil ta' għaqda nazzjonali illi tant inħadnu u niċċelebraw f'pajjiżna. Grazzi lilkom ilkoll minn qalbi. Ejja ħansaħħu lil Lawċin u nsaħħu lil Maltin. Grazzi.